L-isport għandu jkun parti minn ħajjitna ħalli ngħixu ħajja aħjar. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqa fuq pjattaforma diġitali illi kellu mal-Kumitat Olimpiku Malti. Huwa saħaq fuq l-importanza li jkunu indirizzati l-aktar sfidi urġenti f'dan is-settur tal-isport. Adrian Delija qal li lan ta' dawn il-laqat li qed imexxi huwa li l-Partit Nazzjonalista jifhem aħjar l-isfidi li qed jgħaddu minnhom diversi setturi fosthom ukoll dan is-settur. Huwa tkellem fuq il-bżonn li issa rridu nħarsu l-qudiem u tiġi nfassla strateġija għal wara l-COVID fejn irid ikun hemm kontribut minn kulħadd sabiex tinħoloq normalità ġdida. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti Julian Paġ Bonello qal li biex ikollok atleti li rappreżentaw lil Malta jrid ikollok struttura sħiħa. Il-Kumitat wara tħassib tiegħu dwar il-fatt li diversi entitajiet sportivi naqsilhom ħafna id-dħul tagħhom, dħul li qabel kien jiġi investit fil-faċilitajiet sportivi u fl-atlet infushom. Huwa qal li għalissa għadu kmieni sabiex ikkommetti ruħu dwar meta se jerġgħu jiftħu l-kompetizzjonijiet lokali kif ukoll internazzjonali. Din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista ħareġ numru ta' proposti biex jiġu mejjuna l-assoċjazzjonijiet sportivi kollha, fosthom li l-Gvern jgħin finanzjarjament lil dawn l-għaqdiet mingħajr ma jkun hemm ebda diskriminazzjoni. Dan kif dawn l-assoċjazzjonijiet qed jikkontribwixxu wkoll għat-turiżmu sportiv. Fid-dawl ta' dan, il-Kumitat Olimpiku Malti laqa b'sodisfazzjon il-proposti li tressqu mill-Partit Nazzjonalista dwar dan is-settur tal-isport. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għaż-żgħażagħ u l-isport Robert Kutajjar, kif ukoll Robbie Bejjer u Nathan Gallia f'isem Team Sport PN.